Isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Mario Gawċi. Hija wħud inħossuna il-koll mill-quwa u maħbuba mill-mulej u li qed iħejja għalina din l-ikla tiegħu. Dawn il-ħsibijiet f'moħħna ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, nitolbuk li l-ħeġġa qaddisa tagħna għat-takkis teħlisna minn dnubietna. Ħalli naslu bluħ safija għal festi tal-Għid li ġejjin. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarim il-ktieb tal-Ġenesi. Izrael kien iħobb il-Giuseppi aktar minn ħutu kollha, għax kien twelidlu fi xjuħitu u għamillu libsa twila bil-kmiem. U ħutu ntebħu li missierhom kien iħobbu aktar minn ħutu kollha u saru jobboduh u ma kellhomx ħila jkellmuh bisliem. U ħutu marru jiraw l-imrieħel ta' missierhom f'Sikem u Izrael qal lil Giuseppi: Ara ħutek, edin jiraw f'Sikem, ejja ħanibatek ħdejhom. Wirħiela Giuseppi għal wara ħutu u sabhom f'Dotan. U huma rawh mill-bogħod u sakemm wasal ħdejhom ftehmu kif joqtluh. U bdew jgħidu lil xulxin: Araħ, ġej il-ħalliem, issa ejja ħanoqtluh u nixħtuh ġo xi bir, u mbagħad ngħidu li xi bima selvaġġa kilitu u naraw x'jiswilu l-ħolm tiegħu. U Ruben sama u ħelsu minn idejhom u qalilhom: Ma nneħħulux ħajtu. U żied jgħidilhom Ruben: La xxerdux demm, ixħtuh f'dan il-bir li hawn fid-deżert u la tmiddux idejkom fuqu. Dan għamlu biex jeħilsu minn idejhom u jroddu lil missieru. U ġara li malli Giuseppi wasal ħdejn ħutu, neżżawh mill-ilbies li kellu fuqu, il-libsa twila bil-kmiem, u qabduh u xeħtuh fil-bir. Il-bir kien battal mingħajr ilma. Imbagħad għadu bil-qiegħda jieklu l-ħobs. Kif rafgħu għajnejhom raw karwana ta' Iżmaelin ġejja minn Gilad bl-iġmar tagħhom mobbija bid-dragant, il-balzmu u l-lawdnu, sejrin iħottuhom l-Eġittu. U Ġuda qal lil-ħutu: Sandaħlu jekk noqtlu lil-ħuna u naħbu demmu, ejjew imbigħuh lill-Iżmaelin u ma mmiddux idejna fuqu, għax ħuna hu, laħamna hu. U ħutu semgħu minnu. U għaddew xi negozjanti Midjani u ġibdu lil Giuseppi u tellawh mill-bir. U biegħu lil Giuseppi lill-Iżmaelin b'20 biċċa tal-fidda. U l-Giuseppi ħaduh l-Eġittu. Il-kelma tal-mulej. Niftakru mulej fl-eġubijiet tiegħek, niftakru mulej fl-eġubijiet tiegħek. Il-mulej bat il-ġuħ fuq l-art, edilhom il-qamħ minn wiċċ ir-raba tagħhom. Kien bat qabilhom raġel il-Giuseppi mibjuħ bil-sir. Niftakru mulej fl-eġubijiet tiegħek. Rabtulu riġleħ bil-ktajjen, dawrulu l-ħadid ma' unqu, sakemm seħ dak li kien ħabbar u l-kelma tal-mulej rebbieħ ħarġitu. Niftakru mulej fl-eġubijiet tiegħek.
Is-sultan bat iħollu dak li jaħkem il-popli ħelsu, għamlu sejt fuq id-dar tiegħu ħallilu f'idejh ġidu kollu. Niftakru Mulej fl-eġubijiet tiegħek. Glorja u tifħir lilek Kristu. Alla hekk ħab lid-dinja li ta' lill-Ibnu l-waħdieni biex kull min jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-Mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-qassisin il-kbar u lix-xjuħ tal-poplu: isimgħu parabbola oħra. Kien hemm wieħed sit ta' għalqa u ħawwilha bidwieli, tellala ħajt tas-sejjieħ madwarha, ħaffer ma'sar fija u bniela torri u qabbilha lil xi bdiewa u siefer f'art oħra. Meta wasal żmien il-frott, bagħat lill-qaddejja tiegħu għand dawk il-bdiewa biex jiġbru l-frott li kien imissu. Iżda l-bdiewa qabdu lill-qaddejja lil wieħed sawtuh, lil ieħor qatluh u lil ieħor ħaġruh. Reġa' bagħtilhom qaddejja oħra aktar minn qabel u għamlilhom l-istess. Fl-aħħar bagħtilhom lill-ibnu, min ibni jistħu, qal. Iżda kif raw lill-ibnu u l-bdiewa bdew jgħidu bejniethom: ara l-werriet, ejjew noqtluh biex il-wirt tiegħu nieħduh aħna. Qabduh, xeħtuh il-barra mill-għalqa u qatluh. Issa sejt il-għalqa x'jagħmlilhom lil dawk il-bdiewa meta jiġi? Alluru jeqridhom bl-ħniena taħżina li huma u l-għalqa jqabbilha lil bdiewa oħra li jroddulu il-frott fi żmienu. Għalilhom Ġesu: qatt ma qrajtu fl-Iskrittura li l-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka bis-saħħa tal-mulej seħdan ħaġa tal-għaġeb f'għajnejna? Għalhekk ngħidilkom li s-saltna ta' Alla tittieħed minn għandkom u tingħata lill-ġens li jagħmel frott minnha. Meta semgħu il-parabbola tiegħu, il-qassisin il-kbar u l-Fariżej fehmu li hu kien qiegħed jgħid għalihom. Huma riedu kieku jaqbduh taħt idejhom, imma beżgħu min-nies għax kulħadd kien iżommu bi profeta. Il-kelma tal-Mulej. Ara l-werriet, ejjew noqtluh biex il-wirt tiegħu nieħduh aħna. Kemm hawn ġlied, kemm hawn tkissir, kemm hawn persuni li ma jkellmux lil xulxin aħwa. U għaliex? Minħabba xiex? Minħabba ftit wirt, minħabba biċċa għalqa, minħabba dar. Kemm aħna boloħ eżjes. Narmu il-frott li l-mulej tagħna. Għaliex din l-għalqa li minna l-mulej jitkellem huwa jien u int. Ara ftejt dawn il-ġesti li jsemmi San Mattew. Din l-għalqa il-mulej ħawwilha bidwieli, tellala ħajt tas-sejjieħ madwarha, ħaffer ma'sar fija, bniela torri. Ara ftit kemm grazzi il-mulej jagħtina fil-ħajja tagħna. Kemm jieħu ħsiebna. Il-mulej jieħu ħsiebna. Għax aħna tiegħu. Aħna l-għalqa tiegħu. U hu rrid li jiena u int minn din l-għalqa joħroġ il-frott. U x'inhu l-frott li l-mulej jistenna?
il-frott tal-imħabba, il-frott tal-ġenerożità. Il-ġlied fuq il-wirt x'inhu? Huwa l-frott tal-egoiżmu. Irrid jien għax naħseb li dak li għandi mhux biżżejjed, mhux ser servini. Jew nitolbuh il-mulej dal-għodu hekk biex ikompli jkabbar il-qalb tagħna bit-tjubija, bil-ġenerożità. U l-ġenerożità mhux spiss meta jitolbuna, imma l-ġenerożità fil-ħwejjeġ iż-żgħar ta' kuljum. Inkun dejjem attent għall-ieħor, mhux ħarsti fuq jien nifsi, imma ħarsti fuq l-ieħor. Xi drabi veru jiġrilna le tgħaddi persuna tkun tafa u ma tiddabaħx biha u lanqas biss isselmilha. Imbagħad wara tgħid ara ma nsellimtlu, ma nsellimtilha. Ejjew nitolbu l-mulejjek biex jagħmel minna persuni attenti għal bżonnijiet ta' kuljum. Persuni lesti li nisimgħu, persuni lesti li ngħinu. Jew għalhekk issa fil-waqt li jinresqulu il dan il-missier li tant jieħu ħsiebna li mħabbtu hija kbira għalina, jew inresqulu it-talbit tagħna u nitolbuh u ngħidulu mulej kattar l-imħabba fost il-poplu tiegħek. Mulej kattar l-imħabba fost il-poplu tiegħek. Għall-insara li jsofru diskriminazzjonijiet u persekuzzjonijiet, ħalli huma jkompli jagħtu xhieda tal-fidi tagħhom. Mulej kattar l-imħabba fil-poplu tiegħek. Propju illum il-Papa Franġisku sejjer jibda vjaġġ importanti lejn l-Iraq. Waqgħat l-ewwel Papa jsejjer iżur dan il-pajjiż imkisser u mfarrak anke bil-gwerer u l-ġlied mimli b'martri mill-ISIS. Il-Papa sejjer hemmhekk propju biex anke juri sens bħala pellegrin u anke biex isseħħ l-imħabba fost il-popli, anke fost reliġjonijiet differenti. Għaliex l-imħabba hija d-don komuni tal-preżenza ta' Alla. Jew nitolbu għalih biex fil-poplu tal-Iraq il-mulej tas-sew ikabbar l-imħabba. Nitolbu mulej kattar l-imħabba fil-poplu tiegħek. Alla huwa mifrudin minħabba ġlied jew interessi familjari sabiex ibedu minnhom il-għejra u jikbru fl-ftehim u fl-imħabba ta' bejniethom. Nitolbu. Min dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino nitolbuk mulej. Kompli kattar l-imħabba vera u sinċira fil-familji kollha tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa lil-morda u lil dawk kollha li jduru bihom b'tant imħabba fl-isptarijiet u fid-djar tagħna. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Mulej kun int il-ken tagħna sabiex nintelqu għal kollox fidejk u ma jkollniex għax nitfixklu. Bi Kristus Siedna. Hennalina, mulej, hennalina. Hennalina, mulej, hennalina. Lejk mulej, nollu nubna
finike. Ennalina mulei, ennalina. Sovenin midnubita limoti, idolbuk trotti il-mafra tal-sara. Ennalina mulei, ennalina. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Xerret fuqna u Alla il-ħnina tiegħek biex tħejjina sewwa għaċ-ċelebrazzjoni ta' dawn il-missieri qaddisa. Ħalli nieħdu sehem fihom bil-qima kollha bi Kristus Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu lubna il-fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Bit-takkis ta' ġisimna, inti trażżan fina id-drawwiet ħżiena, terfalna ruħna lejn is-sema, tqawwi fina drawwiet tajba u troddilna l-ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Siedna. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek is-setat, flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewwiet. Għaddejs tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħa il-ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokun tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Isqfijiet u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem
flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebbħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrej iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi la tħarjex lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek, għatija is-sliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu. Neżajt bil-ġmil u l-majesta, baxxejt rasek b'umilta, min daw stess soffrejt, il-aktu tant ħabbejthom. Fuqek stess dubit irfajt, meta mitu irxuxtajt, jibassar tanin, fuq l-art fis-sema. Min qalbi rrit il-qimek u mulħej, bimħabti rrit il-qimek u feddej, għal dejjem ta' dejjem, nibqa' nħobbok, u għalija mittint waħdek bis, ħajtek ħajt biex li bis, leħni l-għolli lejk, Ġesu irrit il-qimek. Eżajt bil-ġmil u l-majesta, baxxejt rasek b'umilta, min daw stess soffrejt, jihlaqtu tant ħabbejthom. Fuqek stess dubit irfajt, meta mitu irxuxtajt, jibħassar tanin, fuq l-art fis-sema.
min qalbi rrid inqimek u mulej, bimħabti rrid inqimek u feddej, għal dejjem ta' dejjem, nibqa' nħobbok, u għalija mit int waħdek biss, ħajtek ħajt biex nirris, leħni nolli lejk, Ġesu irrid Nitolbu. Irċivejna mulej ir-ran tas-salvazzjoni ta' dejjem. Għamil nitolbuk li aħna nħabbirku tajjeb għalija biex niksbu ilena ta' dejjem bi Kristus Siedna. Kejjew npoġġu dan il-vjaġġ tal-Papa Franġisku lejn l-Iraq fit-talb tagħna u npoġġuh taħt il-ħarsa ta' Omna Marija. U ngħidu għalhekk flimkien Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mill-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Il-maqdes ta' Pinu, min firxet id-dija, tidixet imħabetek, Omtana Marija. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. Ave, Ave
Carmela, Paulehnek sebroit, Sabish di Jesunek, Israel klinaroit. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria. Aunc laptaliteni, crit Ave Maria,